Fl-ewwel jiem tas-sena d-dieħla, il-Gvern se jdaħħal fis-seħħ il-panic alarm għal vittmi ta' kriminalità. Dan filwaqt li l-Parlament se jkompli jiddiskuti l-electronic tagging. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt il-konferenza annwali tal-Victim Support Agency li saret matul is-16 jum ta' attiviżmu kontra il-vjolenza domestika. Il-pass li jmiss huwa propju anka il-panic alarms li ħajidħlu fis-seħħ jibdew joperaw fil-pajjiż fl-ewwel ġimgħat tas-sena d-dieħla li huma buttuna li persuna tafasa u immedjatament jgħaddi l-messaġġ għaliex dik il-persuna tkun friskju u immedjatament jgħaddi l-messaġġ lill-forzi tal-ordni tagħna lill-korp ta' pulizija sabiex jiġu jassistu fuq il-post u anke propju ftit tal-jiem oħra fil-Parlament ħalibda id-diskussjoni fi stadju ta' tieni qari dwar l-electronic tagging. Itqal li se tiġi imnedija l-Istrateġija Nazzjonali għal vittmi tal-kriminalità bdejn qed issir kollaborazzjoni ma' Victim Support Europe li se tkun ukoll diskussa f'konsultazzjoni pubblika. Dwar din l-istrateġija ikkummenta il-kap eżekuttiv tal-Victim Support Agency, Brian Farrugia. Strateġija li turi roadmap kif aħna nistgħu naħdmu aħjar flimkien bħala pajjiż u flimkien naraw anke r-risorsi tagħna jkunu allokati aħjar u anke s-servizz ikun moti b'mod aktar olistiku. Il-Ministru Camilleri fakkar ukoll kif il-Gvern fetaħ il-ħab ta' Santa Lucia li speċjalizza fuq il-vjolenza domestika u kellu riżultati tajbin ħafna waqt li s-sena d-dieħla se jiftaħ ieħor simili fl-Imtarfa. Intqal li dak f'Santa Lucia li nfetaħ fi frar li għadda diġà aktar minn 1500 persuna li bbenefikaw mis-servizzi ta' dan il-ħab. Bis-Superintendent Silvana Gafa, il-kap tas-servizzi tal-VSA tajt li f'dan il-ħab jitlu medji ta' 6 każi kuljum relatati ma' vjolenza domestika. Matul din l-istess konferenza ġiet inawgurata eżibizzjoni tal-arti li saret mill-vittmi stess tal-kriminalità.